Nilqakom, eżis bibtana. Il-programm tal-lum, il-ħaddiem f'dan il-pajjiż kemm stmat. Int, jien, dawk li taf inti, iċ-ċittadini Maltin, aħna poplu tal-ħaddiem, aħna l-ħaddiem minn ħaddiem tal-lejt, minn ħaddiem professjonali, minn f'sana jew f'oħra. Aħna kemm aħna stmati. Int tħossok stmat? Dan huwa s-suġġett li għandna llum. Jien qed nfassalha f'isem Moviment Solidarjetà, Ħajja, Familja, Libertà, hawnhekk mill-istudios tal-Public Media News qegħdin niltaqgħu magħkom għal din ix-xandir, għal dan id-dialogu. Flimkien ma' Karmelu Borġ u llum il-mistieden tagħna żagħżugħ Ġejk Muscat. U propju se niddiskutu dan is-suġġett. Se niddiskutu dan is-suġġett ftit ġimgħat wara l-ewwel ta' Mejju. L-ewwel ta' Mejju dejjem anqal sensazzjonijiet ta' festa ta' partiti politiċi tal-gvern u l-oppożizzjoni u oħrajn li jitfgħu ħarsithom fuq il-ħaddiem. Imma matul is-sena il-ħaddiem kemm huwa stmat? Il-kelma solidarjetà mal-ħaddiem xi tfisser? Fil-fehma tiegħi solidarjetà mal-ħaddiem għandha tkun tfisser impenn biex dawn il-ħaddiema f'kull settur jakkwistaw kwalità ta' ħajja aħjar. Il-mistoqsija, qegħdin nakkwistaw kwalità ta' ħajja aħjar minkejja li forsi llum jew f'dan l-aħħar jumej bdejna nirċievu anke iċ-ċekkijiet, il-famużi ċekkijiet tal-gvern, imma minkejja kollox, minkejja dawn l-għotjiet, minkejja din iċ-ċejċa. Aħna qegħdin ngħixu kwalità ta' ħajja aħjar f'dak li huwa ambjent fiżiku, l-ambjent morali, l-ambjent soċjali. Solidarjetà huwa valur li jixpruna li jwassal biex jittieħed, biex ikun hemm atteġġjament. Loġika ta' raġunar. U mhux kelma biex iżejjen id-diskors. Mill-kliem irridu ngħaddu għall-fatti. Mill-kliem għall-impenn. U impenn li jfisser deċiżjonijiet favur il-ħaddiema ta' kull settur u mixja tal-ħajja. Sabiħ li fl-ewwel ta' Mejju nisimgħu ħafna diskorsi fuq kemm importanti l-ħaddiem mhux deċiżjonijiet se nieħdu. Imma l-ħaddiem huwa dak li jħallas l-ispejjeż. Min hu l-ħaddiem f'dan il-pajjiż? U ħan niddiskutu dan l-argument li għadni kemm semmejt. Inħarsu lejn il-poplu tagħna u naraw fih ġens ta' ħaddiema. Illum il-ħaddiem huwa dak tal-moħħ daqstak tal-id. Dak li huwa impjegat u dak li jħaddem. Dak li jaħdem manwalment u dak professjonista. Dak li jaħdem mal-gvern jew dak li jaħdem mal-privat. Iżda minn fost dawn hemm dawk li għandhom bżonn aktar għajnuna. Dawk li l-paga tagħhom tħallit baxxa. Dawk li bil-paga minima qegħdin imissu mal-esperjenza tal-faqar u naqsam esperjenza. Din il-ġimgħa jien rċivejt 2 telefonati ta' nies li sitirkera mhux se jġeddilhom u ħajjispiċċaw barra fit-triq. Waħda qalt li hija se jispiċċa barra fit-triq, Edwin. Tkun taf x'imkien fejn jista' jikri, imma mhux boli ħafna. Ieħor raġel ta' familja ġeb il-mara tfaqal li aħna qasgarax għadni ma nista' nsib biex forsi l-mara u t-tifla jorqdu fil-garax u jien norqod barra fil-karozza. Jew almenu jkollna fejn impoġġu l-affarijiet. Illum dawn it-tejp ta' ġustizzja soċjali kif qegħdin narawha isseħħ madwarna. Dak il-ħaddiem li qed jaqa' fil-periferija tas-soċjetà u meta s-soċjetà aljenata. Dawk li jistgħu jkunu aljenati. U aljenati għax ma jagħtawx każ il-problemi ta' ħaddieħor. Karmen. Tajb, nibdew minn għadux minnu l-ħaddiem, ħanajdu hekk. Il-ħaddiem hu dak li qed jgħix bil-frott ta' xogħlu. Ġifieri min qed jaħdem propjament min għandu qed jaħdem ma' xi ħadd, dak huwa l-ħaddiem l-employee, imma dak li qed jaqla frott ta' xogħlu huwa l-ħaddiem. Bħala klassi tal-ħaddiem ngħidu hekk mhix antika ta' skemm naħsbu dal-aħħar 200 sena żviluppat, jiġifieri
Ma nafx xekkawx forsi dak li jkun ħadan, imma dak kien hemm ktieb jismu The Making of the English Working Class fuq il-ħolqien ta' klassi tal-ħaddiema fl-Ingilterra. ċertu Thompson kien kitbu. Hekk taqraħ tibda tinduna kif tiżviluppa l-klassi tal-ħaddiema. Bdiet ma' dik rivoluzzjoni industrijali, ġifier meta bdew jħolqu l-fabriki, bdew jħolqu l-industrija, alla fejn qabel kellek il-bidwi li jgħix u kien jaħdemu l-familja tiegħu f'daqqa, ta' bdew jaħdmu bħala b'mod individwali bħala ħaddiema ġo fabriki. U nies li kienu jaħdmu bħala grupp, qabel ir-rivoluzzjoni industrijali, il-ħaddiema kienu jew bidiewa fl-alqa jew inkella kienu kull avvent ma' xi ħadd ġewwa stabiliment jew naf ma' studaxxa. U waħda mir-riżultati tal-twelli ta' klassi tal-ħaddiema, Malta kienet differenti, x'Malta ma kienx fabriki imma kellna t-tarzna, fejn il-klassi tal-ħaddiema kienet konċentrata fuq it-tarzna bażikament. Meta tweldet il-klassi tal-ħaddiema, kellek għall-ewwel darba fl-istorja tal-umanità ħafna nies jaħdmu f'daqqa f'stabilimenti kbar li ma kinux il-sira, imma kienu liberi, għax qabel xogħol di massa kienu jkunu l-iskjavi kienu jagħmluh. Iktar fi żmien l-Imperu Ruman, dak li jaħdmu f'daqqa ħafna kienu jkunu skjavi. Mbagħad min kienu jkun liberu kienu jkun ċittadin awtomatikament Ruman. Imma fid-dinja moderna, dak fis-seklu 18 il qudiem, titwet il-klassi tal-ħaddiema. U klassi tal-ħaddiema kellha numru ta' ġlidiet. U di importanti nifhmuha, ġifieri ċertu affarijiet ma kinux ġew komuni, pereżempju l-idea ta' union biex inħolqu trade unions ma kienx faċli, l-Ingilterra kellek gwerra sieħa, gwerra violenza ġifieri, kellek mitu n-nies. Fil-każ ta' Malta, meta bdejtu l-unions, pereżempju l-Ġeneral's Union, kienet twilda bil-moħħbi ġewwa t-tarzna. Fil-1943, għaliex kienet għaddej il-gwerra, l-Amiralijiet ma kienx taħalli assembli ta' gruppi ta' nies ġifieri. Il-klassi tal-ħaddiema hija xi ħaġa li evolviet u li bniet soċjetà is-soċjetà moderna kif nafu llum. Il-klassi tal-ħaddiema u l-borgezija, ġifieri il-middle class li kienu jinvestu l-flus tagħhom fl-industrija. Ġifieri. Waqt li qabel kienet il-nobiltà li kienet tagħmel il-flus mill-art li jaħdmu l-bdiewa. Dik kienet il-nidla rivoluzzjoni industrijali. Issa, illum il-ġurnata kif ħaddim għandha sfidi li qatt ma kellha qabel daqshom, bażikament, skużawni, għandek l-innovazzjoni, l-idea ta' innovazzjoni, ta' teknoloġija, imma wkoll kif qed naraw anke pereżempju Malta għandna patterns ta' xogħol li qed jinvolvu importazzjoni ta' klassi oħra tal-ħaddiema bi ftit klass u allura qed waslu biex inżammu l-pagi baxxi pereżempju. Għandek ukoll sfidi kbar għal klassi tal-ħaddiema, nuqqas ta' pagi, kif ukoll il-mod ta' ħajja kif irid jgħixu, kif tistanti bil-paga bniedem pereżempju paga minima jew inkella paga anke mhux minima, imma paga normali tixi post fejn toqgħod. Anke tikri saret impossibbli. Ġifieri hawn sfidi kbar li klassi tal-ħaddiema qiegħda tiffaċċjahom. Jiena niddejja li f'jum sadda jum il-ħaddiem, imma fl-ewwel ta' Mejju, minflok ma naraw nies li huma fis-settur tax-xogħol jitkellmu, naraw politiċi jiftaħru bil-achievements politiku tagħhom. U din huwa tradiment għall-ħaddiema u l-fatt li l-poplu Malta qasbis jgħidu moħħu li insomma ħafna jgħidu moħħhom ta' ma jsudonnu għaw passività fuq għalif minflok ma naraw il-ħaddiema jitkellmu fuq l-issues tagħhom, qegħdin naraw il-politiċi jikkapparaw dan il-jum u jgħidu affarijiet ħafna qas għandhom x'jaqsmu mal-ambjent tax-xogħol, imma sempliċement propaganda politika tisma' kull sena il-famuża xi ħadd kien semma l-logħba bil-banana ta' min il-Litwal, il-banana tal-Brażil jew inkella tal-Afrika biex niftehmu. Imma dik spiċċat il-politika Maltija u fil-fatt rajna wkoll anki fl-ewwel ta' Mejju fil-manifestazzjoni ta' żewġ partiti, li żewġ partiti kienu inkwetati. Wieħed effettivament kellu isu corner meeting u l-ieħor naqsulu n-nies ukoll. Ġifieri u fil-fatt din taċċekkijiet naħseb jiena hija forma ta' reazzjoni għal di sitwazzjoni. Jiena nixtieq ngħidilhom in-nies li jismani ħadd irċievi ċekk. Ħadd ifreħ ftit, imma b'da ċekk ma ħibidillek xejn. Ġifieri jekk inti trid l-affarijiet jinbidlu bda imbutta daqsxejn. Għaliex inutli jibgħatlek ċekk ta' 100 euro kemm jista' jibgħatlek. Daka l-ispejjeż li għandek fil-ħajja qas biss ixxommu, ġifieri. U nibdew nimbuttaw biex il-pajjiż il-ħaddiem jieħu li ħaqqu. Xi ħaġa li anke San Pawrieda ħaddiem ħaqqu ħlasu, ġifieri mhix xi ħaġa qed ngħid ta' barra minnha.
Jake, il-kummenti tiegħek. Naqbel perfettament ma dak kollu li qal Karmenu. Li se ngħid hu minn punto di vista ta' żagħżugħ u student qegħdin naraw f'Malta brain drain ta' żgħażagħ u ta' studenti. Issa, li qed jiġri hu minħabba dawn il-kundizzjonijiet li l-ħaddiem Malti qed ikollu jaffaċċja, pagi baxxi, kera għolja, spejjeż, eċċetera. U kif ukoll in-nuqqas ta' opportunitajiet qed ikollna problema li dawk l-istudenti li jiggradwaw lek hawn Malta qegħdin ifittxu jew jkomplu jistudjaw barra jew imorru jgħixu barra u jaħdmulek hemmhekk għax isibu aktar opportunitajiet u pagi ferm aħjar. X'inhu jiġri minħabba dan allura? Dawn in-nies li qegħdin jitilqu trid tibdilhom ma' bl-Ingliż labor force ieħor bil-fors biex tkampa. Allura x'qed jagħmel il-gvern? Li qed jiġri hu qed naraw din il-problema tal-immigrazzjoni tal-massa li mhijiex separata minn mal-problemi tal-isfruttament tal-ħaddiem, anzi hija parti kbira mill-kaġun tagħha. Qegħdin naraw illi tul dawn l-aħħar snin b'mod speċjali qed ikollok l-skilled labor tiegħek, allura dawk li gradwati ngħidulhom li qegħdin imorrulek barra minn Malta u Malta qegħdin indaħlu dak li jissejjaħ l-unskilled labor. U dan bażikament qed indaħluh u jitħallsu ċiċri u jagħmlu xogħol xi kultant anka ta' periklu kbir. Kemm il-darba rajna fl-aħbarijiet dak waqa' minn fuq il-krejn, dak waqa' fil-sit tal-kostruzzjoni u kemm il-darba jinserta li jkun barrani dan l-lavrant. Għaxan wara kollox huwa xorta waħda kemm hu barrani huwa bniedem uman għandu d-dinjità tiegħu u ma jistħoqlux li jiġi sfruttat. Anzi, ibqa' possession konna ngħidu l-Parlament. Ħalli nidħlu fl-argumenti u bdinti issa. Ħanidħlu fl-argumenti fejn użajt il-kelma Karmenu l-isfruttament tal-ħaddiema u l-ġlieda tal-ħaddiema. Wara l-introduzzjoni teknika fuq il-ħaddiem ħaniġu biex ħanamlu l-kontijiet Malta fuq il-problemi li anke qed issemmi inti. Hemm studenti li wkoll jekk joħorġu mill-università jew mill-Lemcast bis-salarju ta' professjonisti ftit li xejn jistgħu jixtru l-proprjetà fejn jistgħu jkollhom familja. Dawn huma l-ħaddiema ta' għada. Hemm dawk li jixtiequ jkollhom l-ulied iżda jridu jaħsbu u jikkalkulaw qabel għaliex jafu li bil-loans ma jistgħux ilaħqu mal-ispiża tal-familja. U rridu nagħmlu l-kontijiet ma' dan il-fatt il għaliex Malta qegħdin nispiċċaw wieħed mill-inqas mill-pajjiżi bl-inqas rata ta' fertilità fl-Unjoni Ewropea. Għandna ħaddiema pensjonanti li l-għoli tal-ħajja saret għalihom pjaga. Għandna ambjent li fih jgħixu l-ħaddiema tagħna li bil-kilba l-aktar flus u d-dipendenza tal-gvern fuq il-bini irridu nibqgħu nibnu. U allura nerru l-ambjent li fih qegħdin ngħixu. Għandna l-edukazzjoni ta' wliedna li bl-iskuża tal-inklużjoni biex nagħmlu weħfe fl-ideoloġija tal-ġeneru qed nispiċċaw noħolqu soċjetà ġdida fejn in-normalità qegħdin neqirduha u dak li mhux normali qegħdin insejħulu normalità ġdida. Għandna servizzi tas-saħħa li bħala infrastruttura ta' servizzi ma tiflaħx għad-domanda u l-lista l-kura qed titwal. Xi ħadd semmili bagħat li messaġġ il-poliklinika ta' Birkirkara ilha magħluqa għal refurbishment 3 ġimgħat biex imbagħad in-nies minn Birkirkara jiġu l-Musta jew imorru l-Furjana u mbagħad qed ikun hemm queue jew inkella servizzi li ma jkunx tal-kwalità kif wieħed jistħoqlu. Għandna l-kultura u l-loġika tax-xejn u xejn li qed jiddemoralizzaw l-moralità li ġib fix-xejn id-differenza bejn is-sewwa u l-ħażin. U il-ħażin sar sewwa. Minħabba fekk il-bniedem qiegħed kull ma jmur isir numru u oġġett.
Għanna l-ġlieda l-poter akkosta kollox fejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista ma għadhomx relevanti mal-iskop u l-valuri li kienu organizzati biex iħarsu u jipromovu. U ċoe, wasalna f'sitwazzjoni fejn il-ħaddiem illum qed ikun ukoll użat mill-politiċi, sfruttat mill-politiċi, u qabel kellna l-ġlieda tal-ħaddiem biex ma jkunx sfruttat minn min qed iħaddmu. Illum għandna sitwazzjonijiet reali fejn il-ħaddiema wkoll jistgħu jkunu sfruttati minn min qed iħaddimhom minkejja l-liġijiet soċjali li għandna, imma għandna l-politika, il-gvern, l-establishment politiku li jisfrutta lil-ħaddiema. Quddiem din is-sitwazzjoni kollha irridu nagħmlu l-kontijiet ma' dawn il-fatti, dawn huma fatti, mhux opinjoni, fatti. Żagħżugħ li jitkellem fisem iż-żgħażagħ. X'inhi r-realtà għalih meta tikkunsidra dawn il-fatti kollha? Kif kont qed ngħid, ir-realtà diki, mela biex intik linja kronoloġika, mela għandek perjodu ta' ħajtek fejn inti mort l-iskola, studjajt, għaddejt, mort l-università, gradwajt, issa wasal iż-żmien fejn kif jgħidu tibda il-ħajja vera, ċoħe il-ħajja tax-xogħol. Mbagħad hemmhekk jibdew jidhru dawn il-problemi veri ta' jekk jiena nixtieq nrabbi familja. Naffordja. Ngħidu anke forsi ma rridx nrabbi familja għax forsi mhux kulħadd maqtuħ għaliha. Imma anke tkun waħdek. Tant għoliet il-ħajja illi kważi jekk inti eżempju tgħix mal-ġenituri tiegħek, laqas biss jaqbillek tipprova toħroġ għax tispiċċa tissellef tant illi tispiċċa ħajtek kollha b'mażra monqok tħallas id-djun biex tkun tista' ssostni lilek innifsek. Issa apparti minn hekk kif semmejt għandna wkoll il-problema tan-nuqqas opportunitajiet hawn Malta. U minħabba dan kifet qegħdin imorru l-istudenti gradwati, ġifieri dak li suppost se jsir il-labor force il-ġdid tal-pajjiż qiegħed jitlaq barra mill-pajjiż. Minflok qegħdin inġibu iċ-cheap labor. Issa wara dan kollu x'hemm kif qed inti. Hemm iż-żewġ partiti politiċi. Però ngħid jiena mhumiex il-partiti politiċi per se illi huma qegħdin jisfruttawhom il dawn in-nies. Il-partiti politiċi qegħdin jiġu użati wkoll u manipolati minn dawk il-kumpaniji multinazzjonali ngħidulhom u dawn il-kumpaniji l-kbar illi għandhom monopolju fuqhom stess. Dawn bl-Ingliż jgħidulhom id-donors. Ġifieri bażikament għandek sitwazzjoni fejn jekk inti tibda l-partit. Jew l-sponsors jgħidulhom li trid. Għandek sitwazzjoni li jinbidel jekk jinbidel il-partit, sija Partit Laburista, Partit Nazzjonalista, eċetera. Il-problema hi li inti min qed jikkontrollhom il dawn il-partiti ħajibqa' hemmhekk. In-nies ma jistgħux jivvotawhom il-barra lil dawn in-nies għax dawn huma nies fissi. U jinqdew skont min ikun hemm fil-gvern. Huwa il-gvern ta' veru. Il-gvern li ma jidirx. Il-gvern li ma jidirx. Il-gvern li jikmanda l-gvern li jkun elett. Ekku. Bażikament dawn il-partiti ġifieri jkunu lit il-leminija ta' dawn il-kumpaniji l-kbar li qegħdin jikkontrollaw kollox. Jekk naraw il-problema tal-proprjetà għolja, eżempju għaw Malta, hemm numru ta' fatturi, però ngħid jiena tnejn mill-akbar huma il-monopolju tagħhom fuq l-art Maltija fejn m'għandekx il-kompetizzjoni biex inti l-prezzijiet ikunu kontrollati u għandek il-problema wkoll ta' l-overpopulation fil-pajjiż fejn inti tant qed ikollok domanda għolja għal dal-proprjetà li l-prezzijiet il-ħin kollu ħajibqgħu jolew. U qed jolew għal xiex biex tħallas eżempju 800 jew 900 fix-xahar għal biċċa kamra fejn anke ġurdin iħossu claustrophobic u skomdu. Karmenu,
ħanamillek il-kommenti ta' fatti oħrajn. Għanna mentalità popolari li għalix tħallas għas-servizz tagħmel skjaf mill-ħaddiem u għax dan inti ħallastu. Ejsek il-fatt li intħallast bniedem biex jaħdimlek, inti tista' titlob minnu dak kollu li trid mingħajr ma tagħti każ saħħtu mingħajr ma tagħti każ li huwa bniedem. Għandna l-iskjavi tagħna bħala qaddejja. Dawn persuni tal-ġilda skura jew oħrajn tal-ġilda bayda, fis-servizzi tat-tpaxxija tal-gosti, fil-prostituzzjoni pereżempju, jew inkella xogħol ieħor li m'għadux isir mill-Maltin, kostruzzjoni, eċċetera. Għandna skjavi tal-ġisem u tal-moħħ. Dawn huma fatti f'Malta llum. Għandna ħaddiema demoralizzati għax għalihom m'hemmx tama ta' paga aħjar. Maltin dawn li qegħdin bil-minimum wage. Meta il-gvern għal tal-qalba fin-negozjar tiegħu fil-beħ tal-assi tan-nazzjon għandu flus x'jaħli iżda jgħid li m'għandux flus x'jinvesti fil-ħaddiema tagħna. Għandna l-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonista li l-ħaddiema u l-nies jgħidulhom ħadd mhu akbar mill-partit, ħadd mhu akbar mill-pajjiż. Jien nemmen li mhux veru, mhux minnu li l-bniedem. Il-ħaddiem, l-istudent, huwa akbar mill-partit u akbar mill-pajjiż. Fl-aħħar mill-aħħar il-partiti magħmula min-nies. Il-pajjiż magħmul min-nies. Il-partiti magħmulin min-nies biex iservu lin-nies. Il-bniedem huwa l-qofol, il-primat li skopa l-ħidma tal-partit politiku. Il-partiti politiċi huma lodda f'idejn in-nies. Il-ħaddiema, l-istudenti mhux il-ħakkiema tal-bniedem, is-sidien tan-nies, tal-ħaddiema u l-istudenti. Ma nistgħux nibqgħu nittolleraw partiti politiċi li jsiru jew jaħsbu li huma il-ħakkiema l-ġodda tal-ħaddiema tagħna. Il-partiti għandhom dmien li jservu mhux li jaħkmu. Il-partiti politiċi huma l-mezz iżda mhux lan tal-partit politiku jibqa' l-bniedem li jservi lill-bniedem. Għandna politiċi li huma fidmin li jservu u mhux li jkunu arroganti, li jservu mhux li jkunu supervi, dmir li jkunu onesti u mhux diżonesti, umli u mhux arroganti. Il-kummenti tiegħek. Karm fuq dawn il-fatti li narawhom ukoll f'pajjiżna. Nibdew fuq, nibdew fuq l-eskjavi. L-istess, aħna meta nsaw xi storika l-bot, nafu li llum il-ġurnata tfadal anke skjavi ta' veru, ġifieri. Imma il-fatt li għandna ekonomija li kif semma ġejk, il-popolazzjoni Maltija żdiedet ħafna f'daqqa. Ġifieri f'temp ta' 10 snin tlajna b'xi 150,000 iktar milli konna, ġifieri u tinħass fuq il-pajjiż kważi toħloq atmosfera klaustrofobika u ta' dwejja, hemm raġuni tanki xjentifiċi. Pajjiż mimli. Ekku, hemm raġuni tanki xjentifiċi li bnem li kull ħlejqa jrid ikollha ċertu spazju. Il-fatt li biex ġibna din l-importazzjoni ta' cheap labor li ħafna drabi nħallsu biċċiċ fi. U l-kondizzjoni tagħhom huma ħżiena wkoll, ġifieri mhux biss hija kwistjoni qed naraw effett ħażin fuq is-soċjetà Maltija, ma anke fuqhom hemm effett ħażin għax jekk għandhom kondizzjoni ħżiena dawn mhux se jkunu qegħdin tajjeb. Ġifieri il-fatt li għandna klassi ta' skjavi, dil-ġimgħa kien hemm numru ta' rapporti fuq li Malta qed titqis bħala post ta' traffikar ilha tissemma li Malta u traffikar uman. Sada l-aħħar anke fil-Filippini, il-Gvern tal-Filippini ħareġ xi alert. Ma kif ma nistħux dal-pajjiż li donna mhux xejn qegħdin ċeddu ta' traffikar uman u donna mhux xejn u ħadd ma jitkellem. Fejn l-oppożizzjoni? Meta ħadd titkellem fuq dal-affarijiet? Bir-rispett kollu, għax il-gvern huwa l-gvern u suppost qed jagħmel xogħol u ma l-oppożizzjoni should keep him in check jgħidu bl-Ingliż. Donna ħadd ma tagħtik xejn. Dan kif jista' jkun ta' traffikar ta' uman, kif jista' jkun Malta llum ġiet ħabb ta' human trafficking, ma nafx, ġifieri imbagħad il-ħaddiem demoralizzat u l-ħaddiem jiena ngħid il-poplu kollu aljenat, għaset jagħti każ, ġifieri bażikament, għaset jagħti qas 10 ta' lejla, għal daqsxejn is-sistema edukattiva Maltija, daqsxejn il-ħajja ta' wara l-iskola u tara kif l-affarijiet mhumiex daqshekk tajjeb, ħafna qed jgħidu naqsu l-ammont ta' żgħażagħ mhux biss dan li qed imorru fl-edukazzjoni terzjarja. Qed jidħlu ħafna jaħdmu f'industrija
illi għal-kemm ma jista' taħdem il-flus faċilment tispiċċa pereżempju. Skilled laborers, għal-Maltin kienu tajbin għal-sena. Għanaqna l-iskel ta' s-sena u ftaħna skola post-sekundarja t-spiġġa fija l-affajt. Ma kemm għana ħjar, għalix il-Maltin il-lum bil-patika nsawu bla sena. Ġifiri, is-sena naqset fost il-Maltin, allura kemm ħamma tajjeb. Jekk tiġi downturn ekonomiku, għax dina ħaġa oħra, ħadd meta jagħtika salada pitada, jekk tiġi downturn ekonomiku. Nafu pereżempju pajjiżi bħal Spanja meta kellhom il-kriżi ekonomika ħafna nies ma fil-kampanja bdew jagħmlu xogħol tradizzjonali. Ħajkun possibbli għalina l-Maltin nagħmlu għad il-ħaġa. Laqas issiba l-kampanja. Ġifieri, apart li ma ssibx il-kampanja, laqas issib nies kapaċi jgħixu għal rashom. Dwar il-partiti politiċi li bl-Inglis hemm kelma gaslighting, ġifieri l-nies joqgħdu jgħidulhom ħatmu ikbar mill-partit. Skużi, tant mhux veru din illi wieħed mill-partiti prinċipali ta' Malta, l-Partit Nazzjonalista, ilu jipprova jifhem għaliex mhux qed jirbaħ elezzjoni wara oħra tal-aħħar 10 snin u jingħid iktar għaliex l-aħħar rebaħa kien kombinazzjoni. Iġi kif tiġi tgħidu li ħatmu akbar mill-partit, il-poplu akbar mill-partit. Il-partit ċinu, il-partit iżajma, taf kem kienu partiti għaw Malta żajma u partiti kbar ta' l-Stiklandjani, Constitutionals. Kienu għad mill-kbar partiti għabel, sparixxew fejnhom fil-kodba tal-istorja. Qed ngħidu dan għaliex dil-arroganza kollha, dil-arroganza mal-poplu, tiġi provina, u l-partiti politiċi, jien mhux se noqgħod nibki jekk imutu l-partiti politiċi, ġifieri dakinhar li jsir il-funeral ta' xi partit politiku, jiena nkun qiegħed libes il-libsa tal-karnival u nixċelebra. Ġifieri mhux se noqgħod nibki għax hawn xi partit spiċċa, jiddispjaċini biex hemm dal-partiti l-kbar huma entità supposta servizz tal-poplu, mhumiex xi reliġjon daw. Mela, dal-partiti politiċi qegħdin literalment qegħdin hemmhekk u jqogħdu jintimidaw in-nies jisu minnajhom mhux se ngħixu. Iva, ħej jispiċċa partit jilħaq partit ieħor. Dik hija l-ħajja politika fid-dinja kollha mhux Malta biss. Dwar il-poter moħbi u dik it-taled l-omano skura, omano okkulta, kien jgħidula fis-snin 80 kien hemm il-Piduwe. Piduwe kienet loġġa mazzonika devjata. Aħsbu ftit kemm hawn poter moħbi hawn Malta. Dal-aħħar qed issemgħu xi loġġa l-emmulaw, bissa ngħid jew maħżina jew tajbin jien. Imma ma nafx ma f'daqqa waħda hawn fjor ix-xjenza, ma nafx kemm żdiedu daw l-organizzazzjonijiet. U għaliex ħafna deals, mela sewa, mela sajf, mela l-awtoritajiet, żgur dawk huma akbar mill-partit, mhux akbar mill-partit, akbar minn kull awtorità. L-awtorità jew l-qorti ħajwaqqaf dan jaqbad jiggaffjalek kollox, jagħmilek biwaqqa kollox bil-gaffa jibda jibni, ħalles meta tinqata' s-sentenza li fatta la żorba, issa mhux se neħħija. Dik mhux aqwa mill-pajjiż, aqwa mill-pajjiż daw in-nies ġew. U ħaffet minn daħajn, cheap labor, importat. Jena nixtieq nara li fjum il-ħaddiem missom daw l-ixu sitt semmew. Alright, mhux noqogħdu naħlu ngħidu ċuċati u l-partit u noqogħdu ngħidu l-partit ieħor u xi l-partit tagħna aqwa mill-partit tagħkom. Fil-fjum il-ħaddiem missom dal-affarijiet tkellmu u jiena naħseb li tiġi żmien meta mhux il-politiku s-sanguisuga, mhux is-sanguisuk li hemm fi bib il-belt, imma il-ħaddiem jitkellem fl-affarijiet tal-ħaddiem, rappreżentanti tal-ħaddiema li huma veru rappreżentanti tal-ħaddiema, mhux rappreżentanti tal-ħaddiema li jorqdu meta l-gvern tagħhom ikun fil-gvern u mbagħad kombinazzjonista meta l-partit tagħhom ikun fl-oppożizzjoni. Jiġifieri wasal iż-żmien li l-affarijiet jridu jinbidlu ġu dal-pajjiż. Jiena ħanejda ċara. Jekk il-affarijiet mhux se jinbidlu ġu l-pajjiż 10-15 sena oħra, jekk mhux intom u lietkom ħajbatu. Ma jinbidlux dawn il-problemi li qegħdin insemmu llum sa jibqgħu u jkunu ikbar milli. Għax ġajja qegħdin fix-xifer il-preċipizzju, jekk ħallu affarijiet isiru hekk, ħajkun beyond widem, issa nirranġawhom l-affarijiet. Ġifieri issa wasal iż-żmien il-poplu jibda jiftaħ moħħu jqum u jbiddel l-affarijiet. Ġejk, għandna awtoritajiet li tilfu l-awtorità morali li saru jirrappreżentaw lil ftit u mhux lil kotra. Tilfu l-awtorità morali għax tilfu l-integrità u l-kredibilità. Saru jgħidu iva l-kbar u jibżaw miż-żgħir. Għaliex iż-żgħir tilef l-importanza tiegħu. Għandna poplu Malti Għawċi li qed jibża li mhux ħajibqa' sit ta' daru u ta' pajjiżu. Għandna l-festa tal-ewwel ta' Mejju li jeħtieġ tkun il-waqt li fih naħsbu kif il-ħaddiema tagħna jakkwistaw kwalità ta' ħajja aħjar.
Il-ħajja hija sabiħa jekk naraw li niffaċċjaw il-verità u mhux naħarbu mill-verità. Il-ħaddiema tagħna huma l-aktar dawk li huma l-aktar fil-periferija tas-soċjetà qed jistennew daqqa ta' għid u mhux daqqa ta' ħarta bil-wedi u l-ftaħir li ma jfissru xejn li fl-kbir ikompli jikber u żgħir ikompli jdoq it-trab tal-art. Għandna ġens ta' ħaddiema jistennew ġustizzja u mhux establishment politiku li jibqa' jitħak bijhom f'wiċċhom. Għandna pajjiż li jeħtieġ jerġa' jagħti sens u valur lil ħajja, lil familja u l-libertà li jaraf jgħix mill-ġdid is-sabiħ tal-loġika tas-solidarjetà. Il-kummenti tiegħek. Jiena naħseb dal-punti kollha li semmejt il-problemi tagħhom joriġinaw minn ħaġa waħda u hija fundamentali. Fil-bidu kont semmejt dak li jħobbu jgħidu l-partiti ħadd mu akbar mill-partit. Issa jiena ngħid li l-problemi li qed naffaċċjaw hawnhekk fl-Oċċident mod ġenerali imma mod speċjali f'pajjiżna u il-fatt illi nsejna illi ħadd mu akbar minn Alla. Issa meta imxejna minn dak il-punt fejn warrabna l-aspett divin u l-aspett li minnu tiġi id-dinjità umana, sirna nagħmlu kważi kull ħaġa li tista' timmaġina l-Alla tagħna. Il-passjonijiet tagħna jsiru l-Alla tagħna, il-partiti jsiru l-Alla tagħna. U minn hemm mbagħad tibda titrabba dik il-mentalità servili li ilha tikber hawn Malta minn żmien il-kolonjaliżmu ma ngħid dan l-aħħar snin veru ħadet spinta l qudiem sfortunatament. U dan minħabba il-mentalità materjalista li daħlet fejn sfortunatament il-Malti ġabuh jaħseb illi kull ma dak kollu tajjeb fil-ħajja huwa dak li nista' nakkwista b'mod materjali. Apparti minn hekk ukoll nixtieq insemmi il-problema li inti biex tiddefendi il-frontiera tiegħek u ġol frontiera tiegħek għandek il-ħaddiema dan il-klassi tal-ħaddiema li qegħdin nitkellmu fuqhom, irid ikollok ukoll sens ta' kultura, sens ta' identità. Issa li qed naraw li ġaraw f'Malta biex ikunu jistgħu jisfruttaw il-ħaddiem Malti u anke eventwalment il-ħaddiem barrani li ġej, huwa li nawru il-pedament morali ta' dan il-pajjiż u daħlu mentalità materjalista ta' akkwist. Mbagħad bdew jattakkaw il-bażi tas-soċjetà li hija l-familja nukleari. U meta tattakka l-familja inti qiegħed tattakka wkoll l-identità ta' dak il-pajjiż minħabba l-fatt illi jekk il-familja tispiċċa, allura inti ma tistax trawhom il-luliet fil-kultura ta' missierietek u dik il-kultura u l-identità ta' dak il-pajjiż tisfaxxa fix-xejn. U tispiċċa mhux pajjiż imma post fejn għandek ħafna individwi jgħixu ma' xulxin. U minn hemm tinħoloq din l-idea ngħidula llum individwalista. Li mbagħad in-neoliberalisti ħatfuha, ħadu vantaġġ minnha u issa spiċċajna fi problema fejn qegħdin nippruvaw nikkumbattu dawn il-problemi kollha li qed jaffaċċja l-pajjiż, di l-problema tal-sfruttament tal-ħaddiem hija waħda minnhom, imma sakemm ma narfux illi irid ikollna għal xiex niġġieldu, għax jekk inti m'għandekx għal xiex tiġġieled m'intix ħadd tiġġieled. U rridu nerġgħu niskopru mill-ġdid x'inhi l-identità Maltija. Għax hemm ħafna nies perikolużi hemmhekk hemm barra illi qegħdin idaħħlu ħafna dubju fl-imħuħ taż-żgħażagħ b'mod speċjali illi Malta m'għandix identità u li Malta qisha minn dejjem kienet xi post tat-taħlit u multikulturali. U kif ukoll irridu niskopru mill-ġdid l-aspett divin tal-umanità illi mingħajrha il-kunċett ta' dinjità umana ma tistax teżisti. Aħna nafu u din qed nitkellem hawnhekk b'mod speċjali il-kunċett divin kif talmu l-Knisja Kattolika.
Ekku. Karmenu, l-idea tiegħek kan nibdew nikkonkludu fl-istess ħin. Tajjeb. Ġejk għal diskors tajjeb ħafna u anki mhux biss Malta, ma anki il-kunċett Ewropew l-oriġini tiegħu hija fil-Kristjanità, l-famuża ċ-ċiviltà Kristjana, Christendom. Xi ħaġa li l-soċjetà moderna, meta kien hemm wieħed filosofu Nietzsche qal għall-amiet, jgħidu qal bdieqa, hemmhekk rajna l-mewt taċ-ċiviltà Occidentali, ma ngħidx il-mewt ngħid ċiviltà li qiegħda fi hibernation u hibernazzjoni biex imbagħad tistenna l-mewt terġa' tqum. Għaliex dak li jmut, dak li kien li qam il-mewt, ix-ċiviltà li spira ma jistax tkun li tmut. Jiġifieri ġina qed nitkellmu fuq diskors ta' ċiviltà u ta' kultura importanti ħafna. Però anki fuq il-livell lokali Malti, verament hawn attakk fuq il-kultura millenarja, kattolika, kristjana, occidentali sejħla li trid, illi f'Malti tappartjeni għalija. Qed naraw dal-attakk sfrenat, ġifieri mhux biss fuq il-ħaddiem imma fuq kull aspett ieħor. Jiena li rrid ngħid illi s-sens li jien ma qatt ma naqta' qalbi, ġiena nemmen li dment għandek grupp ta' nies għandhom rieda u għandhom fehma u jistgħu jorganizzaw ruhom, jistgħu jirbħu dak li hu mitluf. Ġifieri l-istorja mimlija b'eżempji ta' nies illi kienu minn taħt jidilfu, però għaliex persistew u għax kellhom ideal, għax kellhom prinċipju, fidi sejħela li trid, jirnexxilhom jieħdu lura dak li tilfu. U dawk il-Maltin qed iħossuhom bħalissa qalbhom maqtuwa u forsi jgħidu isma' dak kollu li aħna konna nemmnu fih tfadina, dak kollu li sawwarna llum qed mhux sparixxa. Taqtawx qalbkom, jekk intom tibdew taħdmu flimkien, jekk aħna nibdew naħdmu flimkien, jekk moviment jibda mill-ftit imma jiżdied, il-qudiem nerġgħu nakkustaw dak li tlifna, il-qudiem nistgħu nerġgħu dak li jinsab bħalissa mitluf nerġgħu naħduh lura, ġej m'għandix naqta' qalbna. U nixtieq ukoll ngħid il dawk il-ħaddiema Maltin, u speċjalment iż-żgħażagħ Maltin, iċċedux, ma nċedux, jiġifieri l-ħaġa sami meta ċċedi, jridu nikkumbattu. Bil-mezzi tagħna, ġifieri tiġi mument fejn intom tridu tinsewx il-futur tagħkom. Jiena ngħid, jiena nemmen għandi fiduċja illi tfal li forsi il-ġenituri tagħhom jinkunu jgħidu la jikbru min jaf se jiġi minnhom għax ġa qegħdin ħażin bħalissa, naħseb wara la jikbru. Le il-futur ta' wliedkom ħajkun sabiħ, ħajkun brillanti. Ma jridu naħdmu minn issa għal dal-futur. Bibtijaj. Dan li qrajna llum u li tkellemna dwaru mhumiex fatti li rridu ninsewu. Bħal moviment Solidarjetà dan huwa programm ta' ħidma ta' impenn li rridu naraw li nibqgħu nfakru u għad rridu nistiednu anka politiċi li qegħdin fil-Kamra tal-Parlament niddiskutu magħhom illa għaliex dawn huma l-kontijiet li rridu nagħmlu mal-verità. Dawn huma fatti. Dawn il-fatti li ddiskutejna bejnietna, dawn mhumiex miktubin għall-ewwel ta' Mejju u bħal partiti l-oħrajn sa ninsewhom u nerġgħu naqlawhom fl-ewwel ta' Mejju li ġej. Dan huwa programm ta' impenn ta' sena sħiħa. It-tieni il-Moviment Solidarjetà, Ħajja Familja Libertà, qegħdin inwaqfuh u ntuh is-saħħa ta' kuljum sabiex naraw li dak li l-partiti l-kbar u n-nies li semma ġejk li qegħdin jippruvaw inessuna li aħna għandna identità, li aħna ġejjin minn kultura, li aħna għandna familja, li aħna nies li fuq kollox aħna skop tal-ħidma tal-partiti politiċi. U aħna maħniex il-qaddejja tas-sistema, aħna l-primat tas-sistema, il-qofol tas-sistema. Il-bniedem u hemm għax għandu d-dinjetà u għandu l-valur u mhux biex ikun servili. Qegħdin nagħmlu da kollu biex dak li ħaddieħor qed jeqret kif qal Karmenu aħna nżommu ħaj. Biex dak li ħaddieħor qed jeqret aħna nerġgħu nagħtuh il-ħajja. U hekk biss il-ħaddiem
intuħ kwalità ta' ħajja aħjar. U allura kuraġġ, tama u fidi falla. U ma niddejqux ngħidu aħna nsara, aħna kattoliċi, aħna nieħdu l-identità tagħna mill-fidi tagħna. Falla li jemmen fil-bniedem. Alla tagħna jemmen fil-bniedem. U aħna nibdew infejqu l-problemi tagħna meta nibdew nemnu fina nfusna. Għanna l-partit li qegħdin jgħidu il-partit l-akbar. Għax huma jridu jkunu l-akbar. U ġek għala sewwa Alla hu l-akbar. U għax Alla huwa l-akbar. Il-bniedem huwa l-akbar. Il-bqija s-sistemi kollha fid-dinja qegħdin hemm biex iservu l-bniedem. L-ekonomija biex isservi l-bniedem. Il-politika biex isservi l-bniedem. Ma l-bniedem huwa l-qofol tas-sistema ekonomika u ma mhux oġġett. Il-problema hija waħda u dan idu nibqgħu nitkellmu fuqu. Meta nwarbu l-Alla, nwarbu l-valuri, jirbaħ post Alla u l-valuri Alla tal-flus. U qoddim Alla tal-flus kollox jiġi jiswa ħafna u l-bniedem jiġi ma jiswa xejn. U dik il-gwerra li rridu niġġieldu kontra Alla tal-flus, kontra Alla tal-kumdità, kontra Alla tat-tpaxxija tas-sensi, kontra Alla li qegħdin ipoġġulna qudiem għajnejna dawk li qegħdin jikmandaw. Imma jagħmlu hekk biex lienna jaħkmuna, biex bħala nies iġibuna servili tagħhom. Kif għadu kemm qal il-ħabib tagħna Jake u anka Carmenu. Il-kbar li jridu jaħkmu fuq iż-żgħar. Il-weda tagħna. Aħna se nibqgħu nitkellmu fuq dawn il-fatti u dawn il-fatti maħnis se nħalluhom jorqdu. L-impenn tagħna hu li naraw li din il-gwerra nirbħuha. Nirbħuha flimkien biex lill-uliedna u anka lilna nfusna verament nibdew nifhmu li l-ħajja hija sabiħa u għandna għal xiex inħarsuha u niddefenduha. Grazzi lilkom u niltaqgħu għal programm ieħor nhar il-ħamis li ġej. Programm ħajkun interessanti fuq il-familja. Grazzi.